Ex-uffiċjal tal-Pulizija 34 sena li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti se jerġa' jgħaddi ġuri brabta ma' akkużi tal-legat stupru fuq pulizija mara fl-Assa tal-Imsida. Dan wara li l-Qorti tal-Appell Kriminali ippreseduta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħalfin Giovanni Grixti u Edwina Grima laqet l-appell li tressaq qudiema mill-Avukat Ġenerali. F'Marzu tal-2023 f'ġuri presedut mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera, l-ex-uffiċjal ma kienx instab ħati fuq l-allegazzjoni ta' stupru. Iżda sabitu ħati li fastidja rekluta u ta' dan weħel sena ħabs sospiżi għal sentejn. L-Avukat Ġenerali appellat mill-fatt li nżammet stqarrija biex tiġi esebita bħala prova u li fiha l-Pulizija kien ammetta l-istupra lil kollega. Il-qorti laqgħet it-talba u bekk ordnat lill-akkużat jerġa' jgħaddi ġuri biex l-istqarrija tiġi esebita. Żewġ nisa Brażiljani u Taljan baqgħu jinżammu arrestati wara li tressqu l-qorti akkużati bi traffika ruman. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużati kienu jġibu n-nies mill-Brażil u jwedduhom li se jaħdmu bħala fatigi hawn f'Malta. Iżda l-Pulizija spjegat li dawn minflok kienu qed jispiċċaw jaħdmu fil-prostituzzjoni. Wara talba mill-prosekuzzjoni il-Maġistrat tal-Assa Elaine Rizzo ordnat li friżar tal-assi tal-akkużati filwaqt li ċaħdet it-talba tad-difiża għal ħelsien mill-arrest.